Yow, mic check, what? Din għalik li tħobb tivvjaġġa, għalik li tixtieq iżżur is-seba' kontinenti. Insew li sem ta' song għax bla sens, u simgħu lilna, what? Yeah! Yow, yow, yow! Signori, għalikom Janvil, what? Ġo Las Vegas u Dubai izmin pammentiti. Il-jeli għad ma jordu palma faċi bellisi. Dorna Winnet Fox for Street, ġo xant Elizej. Sajjildu beldu slima minn fejn jixtu tal-bebe. Morna flaupi għal misli fake, this big sibna wig. Palmani kata witness u riqni kienu isme wig. Kien isna ramla l-ħamra jew l-attira ma xtajti. Ġo Machu Picchu f'dali jitxiċ mill-Ġerusalem. Bħal ġiganti antika u l-ndina iqatlu den. Covent Garden of Milan, La Scala l-Opry Sbieħ. Bħal teatri tal-Lawċin u Manuel Jamluċin. Nifed il-insur, flajri jew xi kruz blaqwa vapur, ingawdi nix-xala hemmhekk ma nixbax, kull xorta ta' ġmilli jew bħalu ma narax, vakanza bl-arqax ma nitlef xejn, lajja tinħassi jaħmaru l-għajnejn, xorta nibqa' dej u ma nagħtix każ, wara kollox hawn ġej biex nirfu pass, imma x'kien niftakar li ma bdejt bniem nibda naħseb fil-pajjiż li ma nibdel ma mkien. Sijat minuti ġej lura nibda not biex nerġa' niġi Malta xhuri patri, forsi barra sib kollox hawnhekk limitati, ma nixtieq qatt Malta li kajtinati għal-kemm aħna żgħar, bli għandna sinjuri Mikrokożmu għalikom madwar u puri. Grazie.